aħna llum għadna kemm iffermajt u informat il-Prim Ministru wkoll legal notice li tkun pubblikata bejn illum u għada illi ħatkun qiegħda testendi li għax-xahar illi ġej il-gazini l-bars mhumiex se jkunu miftuħa. Minnaħa l-oħra ir-restaurants illi aħna konna qedna li għal-frar ħajkunu obbligati li jgħalqu fil-11, issa mill-ewwel ta' Marzu ħajkunu obbligati li jgħalqu f'nofs il-lejl. Imma l-bars u r-restaurants għal dax-xahar li ġej ħibqgħu magħluqin. L-aħbar tajba wkoll li nafu għandna evidenza li l-vaċċin li qed nużaw jaħdem fil-ġurnati li ġejjin anke billi jkun qed iħabbar dar il-Ministeru tal-Anzjanità dawk il-persuni li huma residenti fid-djar tal-anzjani fejn aktar minn 90% ta' residenti ħadu it-tieni doża u għaddu 10 ijiem biex bekk l-immunità tkun waslet fil-massimu tagħha ħanneħħu l-miżuri ta' shielding. Ġifier mhux se jibqa' dak il-miżuri fejn wieħed ma jistax iżur ir-raba tiegħu jew fejn l-anzjani ma jistgħux jitħaltu ma' xulxin, imma nkunu qegħdin anke r-riżultat tas-suċċess tal-vaċċinar f'dan l-age group inneħħu dawk il-miżuri.